Il-ħadd it-tajjeb. Illum 3 ta' Awwissu nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokkjali ta' Santa Marija ġewwa l-Imġarr. Dan ir-raħal sar parroċċa fl-1898 u l-Knisja bdiet tinbena 4 snin wara. Il-kopla tagħha tlestiet qabel il-bidu tat-tieni Gwerra Dinjija. Sfortunatament il-bqija tax-xogħol kellu jitkompla wara l-gwerra u l-Knisja tlestiet minn kollox fl-erbajnijiet. Wara l-Knisja beda x-xogħol fuq l-oratorju li sal-lum għadu jagħti kontribut importanti fil-formazzjoni ta' tfal, żgħażagħ u adulti. Ta' min jgħid li matul il-gwerra l-Imġarrin laqgħu bidejhom miftuħa lir-refuġjati Maltin u għenuhom mill-aħjar li setgħu. Dak iż-żmien fir-raħal twaqqaf kumitat għall-foqra biex ikun jista' jgħinhom u l-Gvern anki waqqaf il-Victory Kitchen. Illum l-Imġarr għandu bosta gruppi attivi fih dan il-parroċċa li jżommu dan ir-raħal ħaj. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Cicluna flimkien mal-Kappillan Dun Sean Abela, Dun Jimmy Bonnici u Dun Noel Vassallo. tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nixtieq nirringrazzja l-parroċċa tal-Imġarr tal-li qed tilqana hawnhekk illum għall-quddiesa tal-ħatju mill-Mulej. Il-ħsieb tagħna jingħaqad ukoll mal-Papa Il-Jun 14 li bħalissa qed iqaddes il-quddiesa
għal 800,000 zazuħu zazuha miġburin Ruma f'Tor Vergata din l-għalqa kbira u li qed jagħtu sinjal sabiħ ta' tama lid-dinja. Inaqdu spiritwalment ukoll magħhom mal-Lusija tiegħu il-Papa maż-żgħażagħ hemm grupp sabiħ ukoll ta' żgħażagħ Maltin u Għawċin preżenti il-fuq minn 300 żagħżugħa Maltin qegħdin hemmhekk ukoll u l-ħsieb tagħna jkun faqda magħhom. Il-Knisja sabiħa żagħżugħa li hija l-familja ta' Ġesu. Ejjew b'fiduċja kbira u mimlijin bit-tama fil-qawwa tal-mulej nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flat li l-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġie, irrodu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddija tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek, dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktib ta' Kohelet. O fruwa tal-fruwat, jgħid Kohelet. O fruwa tal-fruwat, kollox fruwa. Għax dan jiġri, wieħed li jkun ħadem bil-għaqal u l-ħila u b'suċċess. Ikollu jgħaddi semu lil ħaddieħor li xejn ma tħabat għalih. U dan ukoll hu fruwa u ħaġa mill-ar. Għax se jmissu l-bniedem mit-taħbit u l-kedda li jkun ħa taħt ix-xemx. Omru kollu ibati u jinħaqar bil-kedda u lanqas bil-lejl ma jserraħ rasu. Dan ukoll hu fruwa. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħar lill-Alla. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Flimkien? Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int traġġa il-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom: erġgħu lura, intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma. Huma bħal ħaxix li jinbet fil-għodu. Fil-għodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jitbiel u jinxef. Flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm seddum. Ħen għal qaddejja tiegħek. Flimkien, mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Imliena kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna, wettqilna int ix-xogħol ta' jdejna, wettaq iva xogħol idejna. Flimkien,
Mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq l-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom immoħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Mewtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art, żina, faħx, ġibdiet, xewqat ħżiena u r-reba li hi idolatrija. Tikdbux lil xulxin, intom li nżajtu l-bniedem il-qadim bl-emejjel kollha tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid li jiġġedded dejjem skont ix-xbija ta' min ħalqu u jikber fl-erf. Fih ma hemmx Grik jew Ludi, ċirkonċis jew mhux, barbaru jew skita, il-sir jew ħieles, iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Il-mulej magħkom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu Mgħallem, qgħid lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu, ħabib, min qiegħdni mħalleq fuqkom jew qabbadni nqasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies, iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba, għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U qalilhom parabola. Wieħed raġelani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejnu u bejn ruħu, x'se nagħmel għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħżnu. Ara x'nagħmel qal. Inħodd l-imħażen li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li lin-nifsi, ruħi, għandek ħażna kbira ta' ġid tal-bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. Iżda qallu Alla, iblaħ li int, dan il-lejl stess jitolbuk ruħek lura u l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu. Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Hemm kelma ta' Ġesu llum li tispjegalna x'inkwetaħ. Meta jitkellem fuq ir-reba, jitkellem fuq xi ħadd
li mhux ifaddal għax li tfaddal huwa għaqal imma li jfaddal għalih innifsu biss. Iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba. Meta dak li tagħmlu bik biss għalik innifsek. Iblaħ li int. Ek riġlilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana qoddim Alla. Din hija xi ħaġa li tinkwieta l-Ġesu. Mhux il-ġid jew it-tkattir tal-ġid, imma li l-ġid isir għan fih innifsu li jispiċċa jeqret u javvelena saħansitra il-qalbna stess. U Ġesu din il-kelma jgħidha għaliex jixtieqilna il-vera ġid. Aħdem il-mulej jbirek ix-xogħol tiegħek, faddal għax li tfaddal huwa għaqel, imma dejjem aħseb f'ħaddieħor. Dak li tagħmlux biss għalik innifsek. U meta taħseb f'ħaddieħor tkun qed taħseb ukoll fik innifsek. Dan l-għani tal-parabola li bija jispjega Ġesu xi jrid jgħidilna, irid jaħżen dak kollu li ġabar biex jgħix ħajja komda. Semmek m'hemm xejn ħażin. Imma jinsa lil proxmu tiegħu kollu. U hawnhekk qed jirrealizza forsi li għandu ħafna ġid u veru, imma qed jinsa li dak il-ġid fil-qawwa u l-kobor tiegħu isir ukoll responsabilità. Jekk il-mulej birkek bil-ġid għaliex inti persuna bil-għaqal, qis li dak il-ġid jitbierek billi taħseb fil-proxmu tiegħek. Aħna l-Maltin magħrufin għall-ġenerożità tagħna u jalla l-mulej ikabbar il-ġid fostna. Imma ibedna minn kull reba. Ma tix tkun għaref ħafna laħwa. Biex tifhem iżjed ma jgħaddi żmien kemm erda iġġib ir-reba. Immaġina xi ħadd qed jibni post u minħabba r-reba ma jagħmilx l-ispejjeż neċessarji biex il-post ikun sikur. Minħabba r-reba biex tifranki 4 soldi tibni binja li se tirġarraf illum qabel għada. Dik is-saħħa tar-reba. Immaġinaw ħuti minn għall-flus li żgħażagħ tagħna ibeħħilhom id-droga. Mhux li żgħażagħ tagħna biss anke lil mustaċċuni. Min jiflaħ iħallas ħajħallas. Il-kilba l-profitt tar-reba iġġib f'dawk il-każi saħta kbira magħha. Min isellef blużura għar-reba il-flus li jdaħħal qed kemm il-darba nerġa' nirrepetiha. Misħutin dawk il-flus. Misħutin. Il-flus li jiġu mid-droga, il-flus li jiġu mill-użura, il-flus li jiġu mill-qerq u mill-korruzzjoni huma misħutin. Ma tgawdihomx. Dawk huma nar ġolbut li jaħraqlek il-paċi ta' qalbek. Il-kelma tal-lum fuq dan titkellem.
U dan iridu nifmu meta nisimgħu il-kelma mill-ktieb ta' Kohelet li jgħidilna kollox fruha. Min għalik għax għandek ħafna flus se tgħix għal dejjem. Ma jistalik ħadd. Tiġi marda fuqek ma nixtieqa fuq ħadd jien. Mbagħad tkun tfisser, tkun is-saħħa m'għandix prezz. Is-soċjetà tagħna qiegħda tagħmel tajjeb li fil-viżjoni tagħna bħala pajjiż nitkellmu fuq il-kwalità tal-ħajja. Imma l-kwalità tal-ħajja mhix ġejja minn kemm għandek flus fil-bank, kemm għandek il-qawwa li tonfoq, dak huwa parti ċkejkna mill-kwalità tal-ħajja. Inti għandek qalb kbira li meta tara xi ħadd fil-bżonn tgħinu, hemmhekk tiġi l-barka tiegħek. Għax il-flus li Alla provdilek li inti lajt bl-araq ta' ġbinek mhux bis-serq, li inti lajt bl-araq ta' ġbinek u jiena hawnhekk qed inkellem għax ftit qed insir nafkom iżjed u napprezzakom. Poplu biżel. Poplu biżel. U l-mulej birek il-bżolija tal-poplu tagħna. Ta' min il-ħobżna ta' kuljum jaqlaħħa bl-araq ta' ġbinu, mhux bil-qerq u bis-serq. Mhux billi jagħmel sar il ħadd ieħor. Jew jieħu dak li ma ħaqqux. Li bħal dak huwa misħut, nerġa' ngħidha. Il-qlieħ li jiġi mill-inġustizzja, mis-serq, mill-vjolenza, mill-qerq huwa misħut. Dak huwa l-idolatrija li inti minflok Alla veru ħaj tażel Alla tiegħek ta' moħħok, ta' butek. U qatt ma jkollok il-paċi, għax kemm ikollok dejjem trid iżjed. Ejd li int il-flus jistgħux jagħtuk il-paċi. Skont kif tużhom, skont kif tużhom. U għalhekk Ġesu jgħid, ipprova stana b'dak li għandek quddiem Alla billi tkun bħalu li uħsieb il-fqir u żgħir. Kemm tkun ħaġa sabiħa dan il-kelma ta' Ġesu laħwa mhux għalina biss, jew għall-familji tagħna, imma anke għad-dinja. L-inġustizzja ta' popli jomu fil-ġid u popli jmutu bil-ġuħ. L-inġustizzja li l-ġuħ jintuża bħala arma ta' vjolenza u ta' gwerra, bħal meta isir f'Gaza. U aħna naħsbu li ma nistgħux u m'għandniex għalfejn nagħtu kont ta' dawn l-inġustizzji li ħafna drabi jiġu frott ir-reba. Daqskemm mhux misħuta l-industrija tal-armi. Nużaw il-qawwa tal-moħħ tal-bniedem, il-kapaċità tiegħu biex nibnu strumenti tal-qtil, tat-tifrik, tad-distruzzjoni. Tifhmu li l-kelma sempliċi ta' Ġesu għandha effett kbir fuq il-kuxjenza tagħna. L-aħħar kelma. Il-Vanġelu tal-lum jibda b'inċident familjari. Xi ħadd mill-folla lil Ġesu jgħidlu, Mgħallem, għid li l-ħija jaqsam il-wirt miegħi. U Ġesu jgħidlu, ħabib, min qiegħdni mħallef fuqkom jew qabbadni nqasmilkom il-ġid bejnietkom. Ġesu ma jidħolx fiha di. Donnu ma jridx jidħol bejn il-basla u qoxrita, kif ngħidu bil-Malti. Imma donnu qed jgħidilna wkoll minflok tistaqsu lili, mhux aħjar tirranġaw l-affarijiet b'ġustizzja bejnietkom. U din kelma li ngħid lill-ġenituri, il-mulej birek kull ma għandkom.
Il-mulej jagħtikom umor twil, imma għamlu pjaċir lid-dinja wara mewtkom tħallux baħar inkwiet. Tħallux baħar inkwiet. Għax hemm il-ġustizzja li inti tuża waqt li inti ħajja u ħajja, imma hemm ukoll il-ġustizzja meta tħalli dak li jkollok tħalli bil-fors. Trid jew ma tridx. Bħalma tgħid il-kelma ta' Alla, taħdem kemm taħdem, jaf ix-xogħol tiegħek jirtu ħaddieħor ma jkun għamel xejn dan. Għax meta jkun hemm xtiret kulħadd jippreżenta ruħu mbagħad kulħadd jiġi minnha. Ara meta tkun f'qiegħ ta' sodda. Id-diskors ikun differenti. Imma jekk ikun hemm xi balla liri jew insomma euro llum, xtiret kulħadd jiġi minnek u mbagħad sinjur. Biex naraw il-fruwa tad-dinja. Għamel karità imma lill-familja tiegħek toħloqlix inkwiet iżjed milli tiflaħ. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natur waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna nqawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti mdawlin mill-kelma ta' Alla. Ejjew nitolbu l-ewwel nett għal-Papa, għalina l-isfijiet tas-saċerdoti, għad-djakni, biex il-mulej ħarisna minn kull reba u għaċ żejjed għal-flus. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ kollha ta' madwar id-dinja b'mod speċjali daw 800,000 żagħżugħ u żagħżugħa miġburin mal-Papa il-jum 14 biex din l-esperjenza sservihom ta' kuraġġ, ta' tama u tqawwihom fil-fidi. Nitolbu. Nitolbu għal min għandu il-ġid ħalli jkollu wkoll qalb kbira li biha jaqsam ġidu mal-fqar u jkollu tassew destin sabiħ fis-sema. Nitolbu. Nitolbu għal ġustizzja fid-dinja biex il-pajjiżi li għandhom il-ġid jaħsbu fil-pajjiżi li m'għandhomx. Nitolbu. Nitolbu għas-soċjetà tagħna biex hija tipprova taħdem li jkollna kwalità sabiħa tal-ħajja. Immorru lemm il-flus u naħsbu ħafna iżjed f'xulxin. Nitolbu. Nitolbu għal-familji li fihom hemm l-inkwiet minħabba l-wirt biex nifhmu li f'daw l-4 tiem li għandna jgħaddu u dak li nagħmlu l xulxin jaf jibqa' dejjem. Nitolbu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missir li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna u ta' kuljum inħossu fuqna it-tjieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibda bil-misteru tal-għajt. Għalhekk inrodulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla għeda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati,
għal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja.
Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Gżomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejqa.
Nitolbu. Ibqajn dejjem mulej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema. U kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid tagħtihom ukoll li jkun jistoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Mill-ġdid nixtieq nirringrazzja l-parroċċa tal-Imġar tal-li laqatna llum minn issa smajt il-kappillan jafza dwar il-festa nawguralkom tħejjija sabiħa għal-festa ta' Santa Marija. Nitolbu wkoll l-interċessjoni ta' Sitna Marija dan ix-xahar tal-Assunta. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum mill-Knisja Parrokjali ta' Santa Marija ġewwa l-Imġar. Nistidnukom sabiex iżommu fit-talb tagħkom lill-kappillani li għada 4 ta' Awwissu se jkunu qed jiċċelebraw il-ġublew tal-kappillani. Fil-jum li fih infakru wkoll lil San Ġwan Marija Vianney li huwa magħruf bħala l-patrun tal-kappillani. Ejjew nitolbu lil dan il-qaddis sabiex jinterċedi għalihom quddiem Alla u jgħinhom fil-ħidma tagħhom ħalli jwettqu r-rieda tal-mulej fil-parroċċi tagħna. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.